L-aħħar kuntratt ta' xiri ta' żejt għal pajjiżna ntrebaħ mill-kumpanija rinomata Shell permezz ta' dan il-ftehim, Malta se tifranka 800,000 euro fuq il-premium. Apparti dan l-Enemalta qed taħdem mal-banek biex jitfassal mod ġdid ta' kif jitħallas iż-żejt u bekk Malta tifranka aktar flus fuq il-premium. Ħabbar dan il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi waqt li ddiskuta r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-Enemalta. Ir-rapport ta' 400 paġna star il-Ministru irid jittieħed b'serjetà kbira. Gvern ġdid diġà ppjana laqgħa mal-Awditur Ġenerali fejn se jiġi diskuss ir-rapport li kien ikkummissjonat indipendentement mill-Gvern. Barra minn hekk se jiġi mniedi workshop ġewwa l-Enemalta stess biex minn barra li jiġu indirizzati r-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur isir eżerċizzju ta' evalwazzjoni dwar x'qed jikkawża nuqqas ta' fiduċja fl-Enemalta u titnieda sistema ġdida ta' kontrolli li tiggarantixxi trasparenza. Il-perit Michael Falzon ġie maħtur bħala osservatur indipendenti li se jkun qed jirrapporta kull każ li fih jista' jkun hemm ksur ta' liġi. Il-Ministru Mizzi stqar li dan huwa turija ċara li dan il-Gvern ma jibżax mit-trasparenza totali. We have a complete free hand to report any wrongdoings, raise any issues u tibqa' tikteb fuq l-affarijiet ġenerali li tikteb fuqhom fil-gazzetti kollha u jekk tikkritika l-Gvern ukoll. Dan huwa l-mod b'serju li xtaqt nimxi bih f'dan il-proċess għax under my watch ma rridx li jkun hemm xi skandlu fuq ix-xiri taż-żejt bħalma ġara qabel. Ir-rapport tal-Awditur żvela każijiet fejn il-Kumitat tal-Immaniġġjar tar-Riskju jew l-Awtorità Maltija Riżorsi ma ġewx konsultati dwar xiri ta' żejt li jiswa miljuni ta' euro. Fuq hedging biss il-pajjiż tilef 69 miljun euro bejn l-2009 u l-2010. Il-Ministru Konrad Mizzi qal ukoll li l-eks-Ministru Tonja Fenek kien inkluż females dwar xiri li jikser ir-regoli tal-istess korporazzjoni u għalhekk kien konxju ta' irregolaritajiet serji. Konrad Mizzi wera karta kollha ta' ħżiż li ma' karta hija xhieda tal-mod traskurat tal-aħħar ta' kif kienu jinżammu il-minuti. Tajjeb nerġa' nurikom dawn il-minuti dawn kienu jsiru l-minuti fuq xirja ta' miljuni kbar ta' euros. Ġifieri fis-sena konna nixtru kważi 500 miljun. Dan huwa l-minuti kif kienu jsiru, ġifieri mhux aċċettabbli u it's certainly shocking biex ngħid hekk. Minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni għajt ir-rapport tal-Awditur ma jistgħux jiġu ġustifikati każijiet fejn intrebħu tenders minn kumpaniji li m'offrewx l-aħjar prezz. Lanqas biss huwa mniżżel ċar min attenda ċertu laqgħat dwar kuntratti li jiswew mijiet ta' miljuni mill-bwiet taċ-ċittadin. L-intħil min-naħa ta' ċertu ministri seta' kien il-kawża li ma sarux laqgħat tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Enemalta għal 10 xhur sħaħ. Dan kollu insista l-Ministru Mizzi imur kontra kull prinċipju ta' governanza ġusta. Konfrontat b'dan kollu sostna l-Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma jistax jirrispondi b'istqarrija ta' 4 paragrafi. U nippretendi li f'dal każ iva joħorġu ċari, joħroġ ukoll Dr. Busuttil u jgħid li saru ħafna affarijiet ħażina under the watch of a Nationalist administration u jassigura wkoll li jekk għadha pitada l-partit il-poplu jtieħ fiduċja daw qatt ma jiġu jseħħu. Għax tajb li ngħidu li dawn ir-wrongdoings seħħu meta kellek ministri li għadhom hemm illum il-ġurnata. Il-ħidma ta' Gvern ġdid għandha twassal għal aktar fiduċja fl-Enemalta. Kien għalhekk li f'Aprili għadda l-Gvern jidda unit ta' awditjar intern li għandu jirrapporta direttament lill-Bord tal-Enemalta.